Ċifri mill-Ministeru tal-Edukazzjoni juru li 12 student tas 7 sena qegħdin jistudjaw iċ-Ċiniż filwaqt li 20 student ieħor qed jistudjaw l-Arbi. Madankollu l-aktar lingwi barranin popolari mal-istudenti Maltin baqgħu it-Taljan u l-Franċiż. Dawn it-dettalji jingħataw waqt konferenza li fiha tnedew żewġ kompetizzjonijiet fl-iskejjel kollha ta' Malta sabiex jikber l-għarfien dwar il-benefiċċji li wieħed jitkellem lingwa barranija. Dawn qed jiġu organizzati mill-kampanja Ngħixu l-Lingwi niftħu dinjijiet ġodda fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni. It-tfal fl-iskejjel primarji qed jiġu mħeġġa jpinġu flok filwaqt l-istudenti tas-sekondarja u ta' wara s-sekondarja huma mħeġġa jipproduċu filmat qasil. Fiż-żewġ kompetizzjonijiet il-prodott finali jrid jirrappreżenta kemm hu benefiċjali dak li jkun miftuħ għal lingwi ġodda. F'dan l-isfond, il-koordinatriċi tal-kampanja Felicien Vassallo Gawci spjegat magħna l-importanza li studenti Maltin jistudjaw lingwi oħra lil hinn mill-Ingliż. Il-kampanja tuħsib l-importanza tal-lingwi barranin. Nemnu li l-lingwi barranin jiftħu ħafna opportunitajiet għall-istudenti li kapaċi jitkellmuhom fuq sma differenti. Bħal m'għandu x'jaqsam xogħol, pereżempju, opportunitajiet ta' mobilità, opportunitajiet anke ta' integrazzjoni soċjali. Għaldaqstant inħajru l-istudenti tagħna biex ikomplu jitħarġu fil-lingwi barranin u jkomplu jistudjawhom. L-opportunitajiet ta' xogħol għal dawk intiżi fil-lingwi imorru lil hinn minn sempliċiment għallim tal-lingwi jew gwida tat-turisti. Issemmew oqsma ġodda bħala gaming flimkien mas-settur eżistenti bħal servizz finanzjarju, it-turiżmu kif ukoll is-servizz diplomatiku. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo sostna li hemm bżonn li tfal jibdew jitalmu diversi lingwi minn età tenera għax dan jgħinhom fl-iżvilupp tal-moħħ kif ukoll sabiex ikollhom opportunitajiet ikbar la darba jikbru jitlu fid-dinja tax-xogħol. F'kull ħaġa li inti ta' għandek kuntatt ma' pajjiżi oħra, u x'inhu s-settur, jekk tkun taf il-lingwa ta' dak il-pajjiż, inti stess bħala persuna timxi l-qudiem għax għandek ċans anke timxi l-qudiem fil-karriera tiegħek. U wkoll il-pajjiż jiġi l-qudiem għaliex aktar kemm kapaċi naħkmu lingwi u nużawhom tajjeb u nħadmuhom tajjeb, aktar pajjiżna imur aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.